Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba Ġesu qal lil kulħadd: jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalva. Għax jiswilu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintilef jew jinqered. Għax jekk xi ħadd jistħi minni u minn kliemi, bin il-bniedem ukoll jistħi minnu meta jiġi fil-glorja tiegħu u tal-missier u tal-anġli mqassa. Il-kelma tal-mulej. Il-koll imdorrijin nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu. F'Knisja nsibu il-Via Sagra. Il-Via Sagra mhijiex ħaġa oħra ħlief l-istorja ta' tbatija fiżika ta' Ġesu. Di kienet tremenda. Imma Ġesu ma batix biss fiżikament. Ġesu bata wkoll emozjonalment. Anke Ġesu kien jibsa, anke Ġesu kien jirrabja, anke Ġesu kien iħobb id-dwejjar, anke Ġesu kellu t-tensjonijiet tiegħu. Kellu l-momenti meta kien jħossu mhux maħbub, kien jħossu riġettat u mwarrab, kien jħossu waħdu. Sejjed naqraw bi ftit riflessjoni il-Vanġelu u ninnutaw dan kollu. Il-biża' Ġesu stess jgħid għandi qalbi qed nibża għall-mewt. Alla ċarru don quddiem l-apostli. Id-dwejja għandi qalbi mdejqa għal-niket, għal-mewt. Kien iħossu waħdu. Fil-Ġetsemani meta Ġesu qiegħed jitlob jħalli t-talb u jmur jfittex lil Pietru u lil Ġan u lil Ġwan x'riedhom. X'kienu se jagħmlulu? Ħassu waħdu. Min jaf kif ħossu imwarrab meta Pilatu xebħu ma' Barabba. U n-nies ma jażlux lilu jażlu l-Barabba. Jażlu kriminali minn flok. Tensjonijiet li kien jkollu Ġesu. Ġesu qiegħed fuq l-għolja ta' Ġerusalemm. Jibki fuq Ġerusalemm għax ipprovajt kemm il-darba nixborok, nixbor lulidek kif il-roqqa tixbor il-filet tagħha, imma int qatt ma nexxil. Mela, Ġesu bata bħalna. Ġesu kellu l-emozzjonijiet bħalna.
Ir-rabja ma nsemmu xejn. Ir-rabja mal-bejja fit-tempju, ir-rabja mal-Farizej, mal-kittiba. Ir-rabja kienet parti minnu. U għaliex Ġesu rid jgħaddi minn dan kollu. Naturalment m'għandniex il-ħin illi anke nosservaw dawn l-emozzjonijiet sbilanċjati f'ċerti momenti fil-Madonna. Anke Marija kellha d-dwejja tagħha, kellha tensjonijiet tagħha. Min nafx tensjoni kellha meta dan Ġusepp iżejjibata. Għax naturalment ma setax fiem San Ġusepp li dak li qed jistax fiha kien ġej mill-Ispiritu Sant. Min jaf x'biża kellha Marija meta kienet sejra lejn l-Eġittu qed taħrab bil-lodi. Mela jekk noqogħdu nikkonsidraw u nirriflettu, nsibu li Marija għaddiet ukoll minn dawn il-momenti kollha. U aħna l-koll ngħaddu minnhom. Aħna mimlijin biża', mimlijin rabja, mimlijin tensjonijiet, mimlijin dwejjar. Ir-realtà dawn huma emozzjonijiet tajbin fihom infushom imma sakemm ma joħorġux mill-kontroll tagħna. Għax meta joħorġu mill-kontroll tagħna isiru xewka idajfuna. U meta għandna niddajfu hemm ix-xitan japprofitta ruħu. Xitan li huwa bħal ġeneral tal-gwerra ifittex dejjem minn fejn se jidħol ħajattakka l-fortizza. Ma jattakkanix meta nkunu f'saħħitna. Jattakkana fil-momenti diffiċli, fil-momenti tad-dufija. Hemm japprofitta ruħu fil-biża' fejn jgħid Alla ma jħobbokx, Alla telqek, Alla abbandunak, fejn jaqtali qalbi, fejn jiskoraġġini. U din hija ir-raġuni ta' din il-quddiesa li qegħdin niċċelebraw illum. Qegħdin impoġġu f'idejn il-munetin il-problema. Il-problema ta'kom il-koll li qegħdin hawn, il-problemi ta' dak koll li qegħdin jsegwuna fuq il-Facebook, fuq ix-xejk, hija il-problema tagħna l-koll. Jekk kienet ta' Ġesu mhix tagħna, jekk kienet tal-Madonna mhijiex tagħna, kienu toħod ta' San Franġisk. Kemm il-darba San Franġisk insebuh fil-pitturi jibki, xugaman fidejh. Kien qed jibki mhux bil-ferħ, kien qed jibki bid-dwejja. Bit-tensjoni illi kellu inħabba li il-patrijiet kienu mifrudin. Min rrid regola, min ma rridx regola, min rrid jgħix fl-eremitaġġ, min rrid jgħix fil-kunventi. U San Franġisk tagħtu rasu. U tara fuq il-Verna, fuq l-Averna, fuq il-muntanja jibki, jixen u jgħajjat jinfallut. San Franġisk. Għasib wara aħna. Għasib wara aħna. Jekk naraw l-ittika San Pawl, naraw li anke San Pawl kien jgħaddi minn dawn il-momenti diffiċli.
ma ġirani fil-ħabs. Ħassi għadu. Kem drabi nħossuna disprati għax ikun hemm min jgħid kontrina, għax ikun hemm min jinterpretana ħażin. Mela dan huma sitwazzjonijiet komuni ħafna għal kull wieħed u waħda minna. ċert hemm minnu sensibbli iżjed, u allura jħoss iżjed, hemm minnu iżjed qawwi, imma qawwi kemm aħna qawwijin, natura hemm qiegħda. Illum ġejna hawn biex il-Mulej ngħidulu Mulej, poġġi inti dejk fuq dawn l-emozzjonijiet tiegħi. U fejjani? Fejja il-biża' kbir li hemm ġo fija? Fejja r-rabja li għandi? Kultant lejja nnifsi, kultant lejk. ħafna drabi lejk ħaddieħor. Fejjaqni minn din ir-rabja. Fejjaqni minn dawn il-ħafna ħsibijiet li jiġru f'moħħi kontra dak u kontra l-oħra u dawn kollha jġibu magħhom emozzjonijiet kwilibrati fil-ħajja tagħna. Tieħdux f'aftiġu eżis tiegħi ma ħadd minna huwa ekwilibrat 100%. Naturalment jien not li l-nifsi magħkom. Ħadd minna huwa ekwilibrat 100%. Għax il-koll jiġuna dawn il-momenti u ħafna drabi sfizzi meta aħna nixfixlu. Meta aħna naqtaw qalbna. Meta niskoraġġixxu ruħna. Meta ngħidu daqshekk ma nifraqx iżjed. U dawn huma l-momenti meta nduru lejk Mulej. Meta nduru lejk u ngħidulek ħu ħsiebna int u tina int il-forza, tina int il-qawwa li aħna għandna bżonn. Mulej Ġesu, inti lilna tafna tajjeb, taf min aħna, tara fid-dettalji kollha tal-ħajja tagħna, għax ma taqax tara waħda minn rasna li inti ma tafx biha. Inti taf Mulej bil-problemi li l-familja tiegħi għaddejja minnhom, bil-konflitti, bil-ġlied. Inti taf Mulej bid-dbejjaq li kolli għax ir-raġel ma jifhimnix, għax inħossni waħdi u koll jekk miż-żewġa u koll jekk għandi tfal. Inti taf Mulej kemm kultant li jieli ma norqodx minħabba l-biża li jaħkimni, il-biża tal-futur, il-biża tad-dejn, il-biża tal-użura, il-biża li għandi wieħed minn uriedi jieħu droga, il-biża li għandi żewġi jixrob u jilab. Dan kollu tafu Mulej. U inti taf illi jien waħdi minix kapaċi naffrontom dawn il-problemi. Minix kapaċi. Naħdem kemm naħdem, nisforza kemm nisforza, nibqa' dajjef. Nibqa' dajfa. Walhekk illum qegħdin hawn Mulej biex nitolbu ħnina,
ġih il-biża li ħassejt int, ġih ir-rabja li int ħassejt, ġih it-tensjoni li int ħassejt, ġih id-dwejja li ħassejt, ġih dawk il-momenti meta ħassejtek waħdek imwarrab, mhux maħbub, iġġudikat ħażin. Mulej, fejjaqna. Fejjaq lil qalbi mulej. U tieni l-forza li għandi bżonn. Dik il-forza li tiġi biss mill-qawwa tal-Ispiritu Santu. Dik il-forza mulej illi inti biss tista' tagħtini. Ebda psikologu, ebda psikjatra, għalkemm dawn jgħinuni, imma huwa int illi tagħtini l-fejqan veru u l-fejqan sħiħ li għandi bżonn. U lejla impoġġu lilna nfusna wkoll taħt il-protezzjoni ta' Marija Addolorata li għadna kif iċċelebrajna il-festa liturġika tagħha il-bieraħ tlula. Biex Marija tkun illi tgħinna min jaf Marija f'dawk iġranet meta l-Apostli kienu qegħdin jistennew l-Ispiritu Santu għal Pentekoste kemm għenithom l-Apostli, kemm inkoraġġiethom, kemm ħadet fuq għall-biża' tagħhom u fejqithom. Fejjaq lilna wkoll Marija nitolbuk. Npoġġu lilna nfusna wkoll illum taħt il-protezzjoni ta' San Franġisk biex aħna wkoll nifhmu li l-mumenti bħal dawn mhumiex mumenti li għandhom jiddisprawna, ma mumenti li għandhom jaqduna iżjed ma' Ġesu imsallab. Għaliex bih u bih biss nistgħu nirċievu il-fejqan sħiħ li għandna bżonn. Għaddastant ejjem bil-wieqa nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu Santu tinżel fuqna filwaqt li npoġġu f'idejh kull forma ta' biża', rabja, tensjoni li għaddejjin minna ħalli il-mulej permezz tal-Ispiritu tiegħu jagħtina l-forza u jfejjaqna.